Ħalli kan is-serja naqrissa għandna mistieden illi jagħmlu ħafna ġid u minn hawnhekk nixtieq li nilqa' lil Kane Said. Nilqak magħna Kane, kif inti? L-għodwa tajba, għandna daqsxejn il-bib. Edha nieħu pjaċir illi ġejt magħna fil-programm għaliex kont qed ngħidilhom illi il-Fondazzjoni Lob Responsabbli tagħmel ħafna ġid. Issa ara kemmilkom l-aħħar darba konna nitkellmu għatlilkom ma' 8 snin mill-2014. Kane Said illi huwa l-manager għall-komunikazzjoni jaħdem mal-Fondazzjoni Lob Responsabbli. Narak ħafna programmi oħra wkoll u dejjem tajdi Antonella nibqa' naħdem biex kemm jista' jkun nissapportjaw il-persuni illi għaddejjin minn sitwazzjoni diffiċli u illum xtaqt illi forsi nidħlu nitkellmu dwar kif tara illi din il-fondazzjoni żviluppat f'dawn l-aħħar snin. Iva, kif qed tajjeb ħafna inti Antonella, il-fondazzjoni ilha 8 snin issa mill-2014. Tista' tgħid li hija fondazzjoni għadha bikrija, jiġifieri għadha żgħira fl-età. X'inhuma l-għanijiet tagħna? L-għanijiet tagħna huma li noħolqu awareness għarfien hemm barra fuq x'jiġifieri li inti tkun responsabbli waqt l-attività tal-lob tal-azzard. U barra minn hekk narfu lil min jitniggess b'din l-attività fuq is-servizzi ta' appoġġ li aħna nofru. Fosthom il-support line 1777 u il-website tagħna, iċ-chat line fuq il-website tagħna fejn persuna jekk saħansitra tistri issemma leħina fuq il-support line tagħna fejn naċċerta lil kulħadd li l-konfidenzjalità hija assoluta, tista' tidħol via l-website www.rgf.org.mt. Yes, tidħol bottom right section tal-website, issib like taċċett u flok issemma leħina via the telephone line tiċċettja bl-apparat teknoloġiku tagħha. U hemmhekk inkunu qegħdin noffru is-support tagħna lil min Antonella, lil min sfortunatament l-attività tal-lob tal-azzard toħloqlu problematiċi għaliex għax jattwa eċċessivament u jattwa bla ebda responsabilità. X'jiġifieri responsabilità fil-lob tal-azzard? Sempliċi li l-persuna tkun taf tikkontrolla il-budget tagħha u tkun taf tikkontrolla il-ħin li hija tqatta waqt din l-attività. Sempliċi, kif inti jaqbiżlek il-ħin u inti jaqbżulek il-budget, taqbes il-limitu tal-budget, inti tkun kapaċi ma tibqax taħseb fik innifsek u fil-ħon tiegħek li bir-rebħ tgħix aħjar, imma tibda taħseb fuq min inti responsabbli, fuq uliedek, fuq il-partner tiegħek, fuq iż-żwieġ tiegħek, fuq il-proprjetà li inti għandek. Jiġifieri kun għaf tgħid jiena ħadd pjaċir, qassamt il-budget tiegħi, infaqtu, għaddieli l-ħin, daqshekk. Tqum minn fuq il-mejda tal-logħob and that's it. Dan kollu qed jixed il-proġett Take Action, Awareness Campaign, hija kampanja b'saħħitha ħafna għaliex ħadd, jiena ngħid ħadd ma jista' jekk ma jmurx għall-għajnuna, ġifieri dak huwa l-ewwel pass li inti qed tammetti bejnek u bejnek li tajt jiena għandi problema. X'se nagħmel? Dik kif ħatajt dik il-mistoqsija se tieħu azzjoni, hemmhekk inti ħatibda tara l-ħajja tiegħek aktar aħjar, aktar torqod bil-kwiet rasek mistrieħ biex ma taf se jiġri, kif xi ħaġa toħodlok kontroll għandek problema. Issa hawnhekk illum xtaqt li nitkellmu dwar il-post tax-xogħol. Għaliex ħafna drabi aħna l-ħin tagħna kif inqattaw mela għandna id-dar u għandna x-xogħol. Issa mbagħad ħalli noħorġu u nissoċjalizzaw, imma jekk aħna nindunaw li hemm xi ħadd li għandu problema jew tibda b'ċajdin forsi jagħmlu l-imħatri u jiġbru dana u l-persuna jkollha diġà din il-problema x'tibda dejjem tilab aktar, tkun aktar online,
il-pariri tiegħek, x'tgħidilna? Ekku, ara, is-sitwazzjoni tal-lob tal-azzart eċċessiv, iva, sfortunatament insibuha wkoll fuq il-post tax-xogħol tagħna. Fejn hija xaffet taqta' miż-żewġ naħat Antonella għaliex għax mela inti għandek il-ħaddiem tiegħek li qed jitlef l-abbilta tal-konċentrament fuq il-post tax-xogħol. Mbagħad min-naħa l-oħra il-kumpanija qiegħda titlef il-produttività, għandek ammont kbir ta' sentejiżmu, allura irridu nkunu daqsxejn sensittivi. Għaliex din il-problema tista' timpatta toħloq problematiċi fuq il-post tax-xogħol kemm individwalment u kollettivament. Issa, il-pariri li l-fondazzjoni l-op responsabbli tagħti jekk l-imgħallem jibda jħoss li ħaddiem jew ħaddiema minn tiegħu għaddejjin minn xi problemi, tajjeb li jsaqsi ċertu mistoqsijiet. Il-ħaddiem qed ikun assenti minn fuq il-post tax-xogħol aktar regolari, qed juża aktar il-mobile tiegħu meta mhux rikjest l-użu tal-mobile għax-xogħol tiegħu, qed iwassallek il-messaġġ li għandu problemi finanzjarji. Kif, Antonella? Billi jgħidlek isma' dan ix-xahar jimporta tħallasni minn qabel u ma nistennewx il-paga fl-aħħar tax-xahar. Mistoqsijiet oħra, qiegħed ikun konċentrat fuq il-post tax-xogħol meta nidħlu fuq team events. Dan l-impjegat partikolari dejjem iħajjar lil sħabu biex imorru l-każino biex jilagħbu. Allura importanti li nkunu daqsxejn sensittivi nerġa' ngħid, insaqsu mistoqsijiet lilna nfusna kif suppost għandu jsaqsi persuna li jattwa l-attività tal-lob tal-azzart. Kif nibdew ngħidu isma' iva qed ikun assenti minn fuq il-post tax-xogħol, qed jissikja ħafna mhux qed ikun konċentrat, ġie jkellimni li għandu problemi finanzjarji. Allura noqogħdu daqsxejn attenti. X'jista' jagħmel wara dawk il-mistoqsijiet? Jgħaddi informazzjoni, awareness. Aħna l-fondazzjoni nipprovdu leaflets fuq is-support tagħna lil dawn il-persuni vvizzjati tajjeb li jagħmlu kuntatt magħna l-fondazzjoni, iċemplu anke fuq il-linja ta' support nazzjonali 1777 u jsaqsu biex jiġu u nagħtuhom leaflets kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Inqasmuhom lill-kumpaniji u dawn inqasmuhom lill-ħaddiema. Wieħed għandu jsaqsi jekk qed jara li dan il-persuna x'jista' jkun ħajjiġi difensiv mal-ewwel jgħidlu le ma tarax da x'għaddilek u jista' jkun jiġġieled għaliex ħajjirreżisti l-għajnuna. Irridu nsibu mod kif ħanippruvaw niftħulu Normalment ir-reżistenza tal-ivvizzjat tiġri kemm id-dar. Aħseb wara xogħol. Jiġifieri importanti li nkunu edukati ma nollux it-ton tal-vuċi tagħna. Tgħid li imma mhux ovvja, le dawn l-affarijiet tiskanta meta tiġi għas-siju no. Ma tantx huma affarijiet ovvji. Allura impoġġu fuq il-mejda niddiskutu mal-persuna għaliex il-komunikazzjoni kemm id-dar u kemm fuq il-post tax-xogħol hija ċ-ċavetta tal-persuna li jkollu bżonn is-support. Kemm ikollu l-fiduċja u jiftaħ qalbu Ekku, ara, jiena dejjem nirrepeti. F'kull programm nimmur, l-aktar żewġ passi importanti huma li l-persuna jirrealizza li għandu problema u ifittex is-support. Issa, is-support normalment il-persuni tal-madwar l-ewwel persuni li jiġu impattati negattivament, sfortunatament, allura tajjeb li nikkomunikaw magħhom. Faċli? Le. Diffiċli? Iva. Impossibbli? Le. Xejn impossibbli. Jista' jnaqqas l-impatt tal-lob tal-azzart. X'pariri tagħti dak li jisma' bħalissa qed iseguna jista' jkun li hemm min għaddej minn din is-sitwazzjoni, hemm min forsi familjari li qed jarawna, min forsi bħalissa qegħdin ġo bar jew ġo każin qed jismgħu qed jgħid
Da, inti mex għalfejn tmur ġa kazino biex tilab, tista' tilab fejn tixtieq inti. Illum il-lob tal-azzard sar tista' tatwaħ, tista' tilab minn kull imkien b'kumdità. Minn fuq is-sofan jew inkella jkollok 25 sena l fuq. Fuq xi street m'għandekx għalfejn jkollok logħba quddiemek jew. Ekku. Magna. Ara, bis-saħħa semmejta inti fil-bidu tal-intervista, bis-saħħa tal-kampanja medjatika Take Action, se nkunu qegħdin nilħqu kemm jista' jkun aktar nies kemm narfuhom fuq il-fondazzjoni l responsabbli u kemm fuq is-support. Imma jekk persuna tatwa nerġa' nirrepeti l-attività b'kontroll ta' ħin u ta' flus, dik ma fiha xejn ħażin. Anzi hija attività soċjali u rikreattiva. Imma jekk inti tatwa b'mod regolari, tajjeb li saqsi ċertu mistoqsijiet lilek innifsek. Isma' l-attività qed ninkiżli l-kuxjenza, qed toħodli l-ħin minn mawliedi, qed nonfoq aktar fil-lob tal-azzard imma minix nixxi l-affarijiet essenzjali l-uliedi, minix nagħti kas il-mara l-raġel, l-tfal. Xi ftit guilt ikun hemm bil-fors għax hekk int uman u tħobb lill-familja tiegħek. Bil-fors qed tħoss li qed tagħmel xi ħaġa, il-kuxjenza tnigżel. Ekku, allura l-persuna tkun ta' gazz biżżejjed tgħid isma' enough daqshekk, tajjeb li nirrikorru għas-support, is-soċjetà għandha dmir li tipprovdih dak is-support u l-fondazzjoni l responsabbli għalhekk qiegħda hemmhekk. F'dawn ix-xhur li ġejjin nerġa' nirrepeti se nkunu aktar hemm barra permezz ta' leaflets door to door, billboards, reklamar fuq it-television u fuq ir-radju, aktar intervisti min-naħa tal-fondazzjoni biex kemm jista' jkun isma' il-mistoqsija imma il-fondazzjoni l responsabbli x'inhi qatt ma smajt biha jiena. Dik nippruvaw innaqsuha u nippruvaw inżidu aktar l-għarfien. Is-support qiegħed hemm, staff imħarret sena sħiħa, ċemplu, tiddejqu xejn. Importanti. Konfidenzjali, jekk ikolkom bżonn teskludu lilkom infuskom minn kazinos, kwinet tal-lob, swali tat-tomla liċenzjati mal-Awtorità Maltija l-lob, ċemplu fuq dak il-numru, għamlu appuntament magħna, ejjew l-uffiċini tagħna u ngħinukom biex jekk intom taqgħu attentazzjoni tmorru f'każino u tkunu excluded, il-każino ma jħallekx tidħol. X'tat nagħmilek l-aħħar mistoqsija. Għaliex illum ikkonċentrajna fuq il-post tax-xogħol. Jista' jkun kollega, jista' jkun il-boss tiegħek, jiġifieri tista' tkun viċi versa din l-istorja. Però mill-esperjenza x'inti ara kemm ilek issa taħdem din il-fondazzjoni. Tista' tgħid 5 snin. Mhux hekk li għandek età tista' tgħid x'età għax jista' jkun għadu tifel dan mal-ħbieb l-iskola, jista' jkun adolescenti, jista' jkun ifittxu, jista' jkun anzjan. Li nies forsi jħossuhom boring u jixtiequ xi ħaġa li teċċithom, xi ħaġa li tihom tama, ħolma, illi llum tidħol online jitilgħu ġiel ir-reklami u jbeduk id-dinja. Jisma' melek u tista' tirbaħ hekk u inti tidħol ġieli sempliċement f'logħba l-ewwel b'xejn u mbagħad tibda bil-flus. U anki tfal jridu nindunaw, jew jekk qattaw ħafna ħin fuq il-laptop, online, għaliex jidħol ħin kollu dawn il-lob, jista' jkun bil-mobile, u tidħol ġo vizzju illi laqqas tinduna, illi jinti tgħid jiena kemm qed inqatta' ħin fuq il-mobile jew fuq il-laptop nilab. Għax inti l-laptop hija temma l-informazzjoni biex tagħmel amicizzja, biex titgħallem. Issa skont inti kif sa tuża dak il-ħin, u forsi hawnhekk nagħlqu m'hemmx hekk xmara jew raġel, tifel jew tifla ġuvni jew tfajla, jew anzjana jew anzjan, di tista' tiġri kulħadd jgħaddi minn fażi illi tidħol malajr u trid ħafna għajnuna mbagħad, ġifieri aħjar tieħu l-azzjoni mal-ewwel kif tħoss l-ewwel effett illi hemm xi ħaġa qed toħodlok over. Ekku, etta tajjeb ħafna inti nieħdu l-azzjoni mill-ewwel. U importanti li nilqgħu għal dawn il-problematiċi minn etajiet bikrin. Allura ndur fuq il-ġenituri hawnhekk u niġbdilhom ftit il-widna għaliex tajjeb li inżommu kontroll ta' kemm it-tfal tagħna minix ngħid m'għandhomx jilagħbu għax għandhom jistrieħu mill-istudju
U il-gaming Issa illum ġej is-sajf il-ġurnata. jkollhom aktar Il-gaming għandu l-pozittiv tiegħu ħadmu l-fine motor skills, eċċetera tfal tagħna, imma li tilab sija fil-ġurnata mod, li tilab aktar minn sija, tilab satejn, tlieta, erba li tintilef U fil-logħob. jiżdiedu. Dawk jistgħu L-addiction, iwasslu għal problematiċi l qudiem. U tajjeb li noħolmu, imma mhux tajjeb li ngħixu f'ħolma. Dak l-aħħar kummenti għak kien, ringrazzjak minn qalbi. Grazzi lilek, U pjaċi Antonella. kun li nixtieqek tiġi fil-programm. U Ekku. verament meta aċċettajt l-istedina u koll li tkun magħna hawnhekk Ekku. minn qalbi ngħidilkom lilek it-tim kollu għaliex dan trid tim kbir. Ħafna xogħol, ħafna loġistika, imma aktar meta jgħaddi żmien aktar dik l-import li inti tkun hands-on u tkun taf x'qed jiġri kif dak li jkun jibqa' dejjem in kontek mhux għax issa għaddit il-problema ngħidulu maintenance u ġvera li Ekku, minn żmien ekku. għal ieħor trid dak li jkun Yes. jibqa' xorta waħda Yes, tfakru yes, biex yes. jieħu l-azzjoni. Yes. Grazzi, kumplament Grazzi lilek, tal-ħidma Antonella. it-tajba. U minn hawnhekk però għandna lil Filip illi lest biex